Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. Temp fuq il-Gżir Maltin illum kien xemxi, l-ogħla temperatura 30 grad Celsius. M'għamlet l-ebda xita fl-aħħar 24 siegħa. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 374 mm.3. Nagħtu ħar sal-hekk kif mistenni jkun għadha t-tempu fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun xemxi, riħ mill-Majjistra l-forza 5 li jonqos għall-forza 4. L-ogħla temperatura 29 grad Celsius l-inqas 22 grad tal-baħar 25 grad Celsius. Indiċi ta' raġġi UV 9. Il-ħadd it-temp mistenni jkun xemxi. It-tnejn it-temp ukoll mistenni jkun xemxi. It-tlieta it-temp mistenni jkun xemxi. U l-erba' it-temp ukoll mistenni jkun xemxi. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom is-sit elettroniku maltaweather.com. Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.